Jonqos biss 3 ġimgħat għal bidu ta' sena skolastika ġdida u l-Gvern għadu ma listiex itħejjiet biex iwettaq il-weda li kienu resqu żewġ partiti politiċi ewlenin fl-aħħar elezzjoni ġenerali dik ta' trasport għall-iskejjel kollha bla ħlas. Din is-sistema mhux biss ġiet imweda kemm il-Partit Laburista u mill-Partit Nazzjonalista imma wkoll kienet weda li l-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna tkellem fuqha waqt id-diskors tal-Baġit li kien ressaq fid-9 ta' Ottubru li għadda. Fi stqarrija s-Segretarju Ġenerali u l-kellim għall-Edukazzjoni tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli qal li minkejja kważi sena sħiħa li fiha kien jaf li kellu jwettaq din il-weda, il-Gvern għadu qed jitnikker fuqha. U issa il-Prim Ministru Joseph Muscat flok qal bid-dettalji kif se taħdem din is-sistema spiċċa kellu jwiet li jkompensa n-nefqiet li jitlu għalihom il-ġenituri. Il-ġenituri, l-amministraturi tal-iskejjel u l-operaturi ta' trasport issa ilhom jistqarru fil-miftuħ mal-medja li jinsabu flama kbir mill-Gvern li mhux biss qed jitnikker imma wkoll mu qed jikkonsulta ma' ħadd. Din in-nuqqas ta' konsultazzjoni u nuqqas ta' pjan mill-Gvern meta ftit jiem oħra tibda sena skolastika qed ifisser li l-operaturi ta' trasport tal-iskejjel ma jistgħux jippjanaw għax il-Gvern qed joffrilhom biss ħabi u taħwit minflok trasparenza. Il-Partit Nazzjonalista saħaq li se jibqa' jixpruna lill-Gvern sabiex minnu fih jinforma b'mod ċar fil-ħin u bi pjan lil kull min hu involut fis-sistema ta' trasport tal-iskejjel u ma jibqax jitnikker jaħbi u ma jiddjalogax.